lista, naraw l-ingredienti, x'għandna bżonn, sew, kultant ninsew. U tevita l-last minute ħaġa l-iktar importanti darba qbad mingħajr l-aġina tal-lasagna. Ħanagħmel il-lasagna. U l-lasagna ma kellix l-aġina. Isek mur tagħmel fejn. U kelli nerġa' noħroġ. Isek mur tagħmel fenkata mingħajr il-fenek. Eggo, eżatt. Mela, grazzi ħafna John. Ħanistieden daqsxejn lil Sera, fejn tippreferi inti mejda fin-nofsek? Fejn joġob lilek. Għandek nħabba li inti tfajla kolorita. Ġejja minn gżira. Kolorita nagħmlu daqsxejn hawnhekk. Tajjeb. Mela, xi li jiena ma kontx nafek qabel bis-serjetà. Bad kont ġejt hawnhekk fil-programm. Ftakar qabelek kemm ilek issa inti. Ġifieri akkont dik kienet l-ewwel il-Malta Eurovision Song Contest ninsew illi tinja platform għall-artisti, għall-awturi, għall-kompożituri, ġifieri mhux sempliċement għax ħanaraw l-end product, id-dawl u l-grafika u hekk, imma tintroduċi anke artisti ġodda. Eżatt. Le, il-ninkanta ħafna, jiġifieri, il-mamma tiegħi tgħidli li l-ewwel li bdejt nagħmel inkanta, jiġifieri. Però il-ninkanta hekk b'mod professjonali min isu meta kelli 10 snin, jiġifieri ilni naqra mhux ħażin. Kont ħadd sehem fil-Junior Eurovision, kont klassifikat fit-tielet post fit-2009, u mbagħad is-sena ta' wara kont lajt mal-delegazzjoni Maltija nirrappreżentaw il-Malta fil-Belarus bħala backing vocalist. Eżatt, kelli 10 snin. Eżatt. Mbagħad ovvjament minn hemmhekk dejjem bqajt inkanta, ġifieri ħadd sehem fil-konkors kanzunetta indipendenza. Għandna filmat ħajraw daqsxejn. Di m'għandix kwita, tisfen u għaddejja u kif jgħidu tiddanda, minn meta kienet żgħira. Non filmat vera ħelu. Għala ħadda l-kamra tagħha. Le, dak bażikament il-kuġini kollha tan-naħa tal-mamma tiegħi konna nagħmlu show kull sena. Min jippreżenta, min ikanta, min jisfen u konna vera noħduha bis-serjetà, jiġifieri ġieli nħitu kostum għalja u dik waqt ix-show, jiġifieri bir-racket. M'hemmx għaddu qed imexxik hawnhekk. Qed iġib li memorji, inti pereżempju min niftakar ommi kellha pipe tal-washing machine minn fejn jgħaddi l-ilma għal biex joħroġ l-ilma. Tafx kont nagħmel minn hawn inkan u minn hawn nagħmlu mowdejja. Ma nafx inti x'kont tagħmel. Meta tkun żejra kif toħroġ b'ċertu affarijiet. Xi ħaġa. Fatti jekk konna nagħmlu, narawx nivvintaw. Xi ħaġa li tajjeb insemmu wkoll inti apparti u di tkun sabiħa meta jkollok il-pakket sħiħ ngħidlu jiena li inti tikteb ukoll ġifieri kantawtriċi, u mbagħad ovvjament pjanista, ġifieri jiena ħanerġa' nqabdek darb'oħra, dax ħadgrazzja miegħek u nisimgħu ukoll il-pjanu doqilna xi ħaġa li tħobb inti le m'għaliex le. Qed toqgħod titħaddik u ħaġa li jiena għandi xi ħaġa noqgħod intaħħaq in-nies. Qed titħajjin kollu. Ma fis-serjetà qed ngħidlek. Iva, le, jkun il-pjaċir tiegħi. Tox, titħax inqabdek issa tmuddoq il-pista jekk. Ma issa nagħmlulek biċċa wkoll. Mela, ġifieri x'kun bdejt l-ewwel fis-sens kien hemm xi ħadd fil-familja li ħajrek u l-ewwel bdejt kanta mbagħad qisek li tiddoq xi ħaġa. Għażil dak l-istrument għaliex il-pjanu x'tgħidilna. Jien ġejja minn familja mużikali ħafna, jiġifieri il-mama ddoq il-gitar, id-daddy ddoq il-pjanu. Siju tiegħi kanta u li ħor ddoq il-bass, ġifieri. Ġifieri aħna familja nħobbu ħafna l-mużika. Bdejt l-ewwel nisfen mhux inkanta, kelli xi 3 snin. U ma bdejt inkanta kif għatlek ta' 10 snin, u mbagħad wara bdejt nitgħallem il-pjanu, ġifieri hekk kien isu il-proċess, imma ġiet naturali ħafna. Tista' timmodella wkoll, ġiet ngħidlek ħanibdew fażi oħra. Ma nagħmilx żgur vera ma nħossniex konfidenti bħala modella. M'għandekx għalfejn mela. Il-mużika aħna ġifieri ġejja mill-familja nħobbuha ħafna. Waqt li qegħdin nitkellmu ħanaraw nibdew naraw daqsxejn ir-ritratti li inti ogħġbok tibatilna, ritratti ħelwin, meta tħares lejhom. Hekk iġġib il-memorji, araw nek qegħdin naraw l-ewwel. Nanna tiegħu ħafna. Nanna tkanta wkoll jew? X'isima Nanna? Nanna Ġorġa. Naħseb hija n-number 1 fan tiegħi, onestament. I'm sure li qed tissegwina bħalissa vera. Nsellmula minn hawnhekk, insellmula. Din jien u l-kuġina tiegħi. Konna għadna żgħar. Da fil-karnival. Il-karnival inti Sara. Minix xi waħda fissata fuq. Ma tħobbu xorti. Nieħu gosta nattendi l-attivitajiet li jkun hemm. Hawnhekk.
Liħor, għara xeħlew. Poza. Ma dejjem tippoza u titbissem, dejjem hemm dik fil-kant tkun tkollok dik il-karizma ngħidu għak jiġifieri n-nies iridu jamalgamaw ruħek mala il-bond. Kanzunetta għandek daqqa waħda ma kemm importanti li joħorġ il-karattru wkoll. Importanti ħafna vera, naħseb hija kruċjali. Hawnhekk? Mal-mami għarġa. Sabiħa l-mami wkoll, nafu għalfejn ukoll. Mela, hekk qed inkanta fil-kamra tas-sodda. Hekk bdejt fil-verità fuq il-vapur. Illum. Dan qed nisfen hawnhekk. Mela. Jien uħti kienet għadha baby għax għandi uħti, għandha 15. Nifaqda bix-show, serġajna, għet inkanta song ta' Madonna, niftakar. Kemm huma sbieħ ma' Madonna tajjom. Dan il-flok mhux flok, da għal-sit kien tal-pijama u b'xi mod kont defistu flok. Dejjem hekk, nikkummedja b'dan l-affarijiet. U l-iskola kif kont murdjan kont ħobb tiċċajta u taqbatek ma' sħabek u da? Jew imbagħad id-dar tagħmel l-arja. Fil-verità għalkemm niderek, minix l-iktar persuna nisti naqra at-times, ġifieri. Imma dejjem il-mamat li dejjem tgħidli qatt ma kellha problemi bija, dejjem kont kwieta, imma dejjem kont nitħaq u verek. Nipprova ngħin l-ħaddieħor fejn nista'. Dik sabiħa wkoll vera. Jiena xtaqt hawnhekk illi għandna filmat illi jiena naraħ kemm narah dan, waħda vera, onestament kienet waħda mill-kanzunetti favoriti tiegħi. Thank you. Vera. Għandek dak it-timbru stil barrani hekk. U nixtieq li insegwu il-video, il-filmat, anzi, waqt il-performance tiegħek waqt il-Malta Eurovision Song Contest, illi żgur kienet esperjenza nasib tixtieq l-għada ġejja. Eżatt, le, l-Eurovision minnu fih, minnu nnifsu kif għadt inti tajjeb, huwa platform kbira ħafna. Li jkollok l-opportunità li titla' fuq dak il-palk, jiena personalment kien diġà biżejjed. Ovvjament, looking back, ninsab ferħana ħafna li kelli l-opportunità u kif għattajja fil-ġvera nishtiq li għada ġejja għax esperienza sabiħa ħafna. Meta kus sabiħ, once li tmiss miegħu tkun tixtieq li. Eżatt. Nis jikbru donhom jinbidlu wara dik l-esperjenza. Ovvjament huwa naħseb avveniment li jaraħ kull Malti jew jekk mhux kulħadd kważi kulħadd anki min jgħid li ma jħobbux probabbilment. Ixxewgewk sħabek hemmhekk u ġirien u da. Min jafu l-familja tiegħek. Naturalment, eżatt. Jaf xejdu. Minajr il-support fil-verità ma tagħmel xejn. Ġifieri mnalla jkunu l-ġenituri tiegħi, il-familjari tiegħi, nies li ovvjament jissapportjawni għax kieku jidher ħafna drabi il-prodott finali f'dawn l-affarijiet, però fil-verità mingħajr is-support tan-nies u tat-tim tiegħek li jkunu warajk. Jien personalment ma nkun nista' nagħmel xejn żgur. Din il-kanzunetta li Heaven anki isimha u kol, kem tajda ġifiri, u kol, kif il-tqajt mal-kompozitur, l-autur, kif bdiet l-istoria? Bdiet ġiet ġifiri ħafna ta' malajr biex nkun onesta, ftit qabel għalqu s-sottomissjonijiet, konna tkellemna jiena u Aiden, illi huwa fil-fatt il-kompozitur l-autur tal-kanzunetta, Tiġdejna li nagħmlu din il-kanzunetta għal-Eurovision. Nkun onesta, vera ma kellix expectations, ġifieri laqqas ħsibt li se ngħaddi. Mbagħad ovvjament għaddiet u beda l-proċess minn hemmhekk biex naħdmu ħalli nitla' fuq dak il-palk u nkanta fis-semifinali u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar kantajt ukoll fil-finali. Beħsibek li tajt ħan uħroġ aktar nagħmel album jew. Iva, nixtieq ħafna ġifieri dak naħseb huwa l-pass li jmiss tiegħi li nibda naħdem fuq mużika oriġinali tiegħi li noħroġha. Noħroġ il-mużika tiegħi, forsi iktar il-qoddim ukoll. Ġandek xi ħaġa li tikteb xi ħaġa. Ovvjament mhux ħadd iġri. Jien nkollu nikteb u hekk id-dar, nkollu fuq il-pjanu. Kif tlaħħaq max-xogħol u l-istudju? Femni naqra. Nipprova jien nemmen ħafna f'time management, ħafna. Jien nippjana ħafna u nipprova nqassam minn ħin bl-aħjar mod li nista'. Naħdem bħala accountant, ġifieri huwa xogħol impenjattiv ukoll u kif għadlek qabel nistudja l-kant b'mod professjonali u nkanta b'mod professjonali f'events u affarijiet hekk. Allura jirrikjedi ħafna ħin. Imma kif għadlek it-trik tiegħi hija definitely time management u s-support tal-familjari tiegħi. Il-mama pereżempju twassalni xi kultant lawnu lin ħalli ma naħlix ħin. L-arustija jissapportjana ħafna mingħajr dawn in-nies fil-verità. Ngħid xi ħadd hawnhekk qiegħed miegħek jew
ċaħat tawnek, ma nafx jek kienġet. Waħda Jaranek, ġejt hawnhekk. jisegwi, ma rajt ġuvni għadu zaħirek. Kelli kurzitajt, tejt il-boyfriend, jew jena, jew. Le, dak jaħdem Bdejt narek, ġina, għajnija 360 degrees. Mela, jina minn hawnhekk, qabel ma ngħaddi għal music video, il-video, insomma, l-performance, jina ħan preparak minn issa biex imbagħad wara r-reklami qabel ma tkantanna l-kanzunetta jina nixtieqek illi iddoqilna biċċa. Doqilna silta, joqgħod ir-reklami. Aħseb moħħok malaj malax hawnhekk hekk jiġru l-affarijiet der and then għax hekk tkun taf artist kemm verament artista vera. Jina minn qalbi nawguralek, kull suċċess. U ħanerġa' nistiednek, prepara ruħek illi minn żmien għal ieħor ħanarawk fil-programm u grazzi għal Christian ħassejtni komda miegħek ukoll. Għax Christian tant kellem sabiħ fuq għalli he's reliable u verament. Allura ħossni aktar ħassejtni aktar stajt namalgama miegħek ukoll. U pjaċir tiegħi li nkun hawnhekk. Ħadd gost issa qatt issa. Issa qatt hawnhekk relax, żejsi keda ġodar. Vera. Dik l-importanti. Atmosfera sabiħa nisorrajt. Mela, ħanħalli lilek ħat introduċinna il-kanzunetta, naraw il-video. Mela ħanaraw il-video tal-kanzunetta illi parteċipajt bija fil-Malta Eurovision Song Contest, il-kanzunetta ta' klimu mużika ta' Aiden, il-kanzunetta Heaven. When the moon shines, the lights lay down. Know that I will stick around. Since the very first day you found me, baby, you changed me. If you think you know me better than I do, can't keep nothing away from you. Since the very first day you found me, baby, you shaped me. So hard, but never felt better. You bring me heaven all time. Put me up to 100 degrees, boy. You're nothing like I've ever seen. You take me to places that I've never been. You bring me heaven all time. I never choose to look to the side, boy. 'Cause all I need is you here tonight. And all I remember that your view is divine. You bring me heaven. I would do you even though I'm scared. 7 days a week, you'll be for myself. I can touch my heart from the outside, darling, you're my pride. So come close, run your hands through my hair. After all, listen why it's there. We can meet your mama on Friday, make love to Sunday. So hard, but never felt better. You bring me heaven all time. You put me up to 100 degrees, boy. You're nothing like I've ever seen. You take me to places that I've never been. You bring me heaven all time. I never choose to look to the side, boy. 'Cause all I need is you here tonight. And all I remember that your view is divine. You bring me heaven. You're just a little bit of fantasy. I'm just a little bit of company. To you, I need a little bit of you and me. You bring me heaven. I'm down. Għad-disawn jirringrazzja lil Fino.